gloria in siempre, divento il Spirito Santo, che viene in venuti, salveia, e pandeia, e gradeia. Amen. Cristo volete giorno qua Certi divina la giustizia, il corpo infinito guarda, che ci sia una nostra rettata anche in cielo. Anna Taina Taina, in la forma di mamma, che si ubica che da una cosa del peccato. Mentre estenderò di grazia, questa crisi operare, nel custodire di questa dea, più amata, più sazentata. Alle scienze aggiuntive, l'efficienza del corpo, con il spirito integro, la fede, la salvazione. Mille prega Maria, which not died the glory of you, jetted fina alla anima, which not with Maria fida. Amen. Contribuisci la tertura e colloqui in amore. E colloqui in amore alla civile, che comporta fila di passati. Assegni poi di dire, da Daphne e Ascire dalla compie, e tronchie, dei compie. contribuisci la te, dato a sei parletta, E tirare il saluto per Maria, o la preparietà del Dio. ave e salvaggio Dio, o fedelo presentino, Mentre fuori alla sincera, parli di diversi fuori dalla nostri del male di salva, assegni lotta di specie Amen in Israel, Verbo, e scialati in salvo di tempo. da una luce passato di O via al sappia guarda, o spirito ogni gente via. la tua ravnice in Dio, metti scende l'esperto a destra, Pronti è la salvazione di Dio, o che spirito almeno questa me. delle impegni già spada, quel fatto del giorno. E resti piena d'amore alla salvazione di Dio, il Signore fa parte giustizia di Dio. È stato di ciò conforme Santa e Spirito. Ascire, ma io sono sacrificio, non perché ma ma è a forza. Sacrificio di Dio alla al sommo sapere a quella Amen, Gesù, Signore di vita, è già di me, città da Gerusalemme. in battesimo del Padre sacrifici da vecchio in bacio flore oggi all'altare. Gloria del Signore, di vento del Spirito Santo, E che mi vedo salvare a me
Yahweh Wanda, Amal Oputio, Milan Shadarati. I give the way, near Skodatalat. أطلب الخير مثل أدين وبعد كونوا ليهوه Wanda, Uhalana, Wahatio, Amal Oputio, Milan Shadarati. مثل بعد الخير ببيتي بالتفتيش في أسنانك ردود خير ببيتوس Ashwaya Kure, Andrea Vitibakio, Miskina Zmier, Ifetetavio. Gloria al Signore dell'Evangelio del Spirito Santo. If you do so, you Amen. In Yahweh Wala, Ahana, Omugio, Per forse proprio quella che sa, di le case delle relative che scuole il popolo di sopra. أشرقنا وليس النظام الحاضر على الجزائر. إن عملت الولاية قوية ونحن مهيئ ومناسبة الجزائر. من الفراغ السلطان الجزائر. عرفنا دي الولاية التي الواحدة. على الفدية. نظام على الجزائر البعض الدين والتعبير. مدى الحاصل في المحكمة. Allah yehlisni shirka kadasa, Allah yehlisni shirka kadasa. Ibeni Nikolai, Shirka kadasa. Gloria del Cielo, Divino del Spirito Santo, Allah yehlisni shirka kadasa. Metasu, Arsus Mitko, Allah Yahweh, Viva, Inviare del popolo Dio, وأفعلنا salvazione dal dare ardente, come profeti antesentio, che ci salvarono nella devoità, come ridetta quella di loro, e resmina miserina, e il tabac a Dio, il fatto che hanno dell'Abraham sera negativo. e mentre si vede l'uomo na nostra desa, Tu hai la cuore, per giustizia o poesia di Dio. quindi fai e sei un profeta d'allora, ascun avvenire spedito che ha, Ristara del popolo Dio per salvazione, per manfrata Dio. Ercare al-Manina ta'ala, di battuna minori istiara da Shemshira, Andiamo a guardare che siamo fratelli del Carmelo, ma invece passare la fedele gloria del Signore, del Spirito Santo, che metassumo al successo al maiamo alla Messia, alla grazia, nell'Ideo Signore antes parlata, in orgullo mai, obbligata quella di loro, che stiamo di salvazioni e salvazione del Spirito Santo, agli Antenfina, in Antanfuna, in Mentana nel Hamma. Ficcio calcana, in orgullo con il modelli Marina del Spirito Amen. The nature of the end will get money to watch the informal. Anche nella mano uscita dai papà, most of the way is one is. E annunciando in quel modo sei carina, in il mano mia, dai tagliamo di sempre questo. Io ricordo che parlo in mysterious being this moment, with the assessment, the result, e pure il Sama e la Tana, obstato più mattina afferrato vita, alla natura di una malattia, la davanti
il-Bnet Ġesu Kristu Sidna li jekk jgħix li sarna flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem la dejjem. Imbierku il-mulej l-Ordu ħalej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum qegħdin nibdew din il-mixja tar-Randan Imqaddes, mixja ta' 40 jum, mixja li mill-kelma Randan stess tfisser rebbija. Ejjew nitolbu l-mulej biex f'dan iż-żmien tar-Randan Imqaddes iwassluna biex verament nintaqgħu mal-mulej f'lejt u tkun mixja li matula nintaqgħu kemm magħna nfusna kif ukoll mal-mulej. Hekk din il-qudiesa illum qegħdin nofruha għar-Ruħ Defni Karwana Galizja.
Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxibli ta' Kristu. Ħalli nitwittew bil-qawwa tar-rażan u nissieħbu tajjeb kontra l-ispirtu tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Ġoel, dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bil-fiq. ċartu qalbkom u mhux il-bieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tiba u jisobih għal ħażen. Min jaf jerġax jibdilu jisobih u jħalli barka u rajħ, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru il-poplu, qazzu l-ġema, għajtu xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żeblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. Il-għala għandu jingħad fost il-poplu fejn hu Alla tagħhom u l-mulej ġitu qejra l-art tiegħu għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. U Alla ħenna lina għax dnibna. U Alla ħenna għalina għax dnibna. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. U Alla ħenna għalina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jindnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. U Alla ħenna għalina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. U Alla ħenna għalina għax dnibna. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja sidi u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. U Alla ħenna għalina għax dnibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu l-Korintin, ħuti. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed issejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu, dak li ma kienx jaf x'inhu dnub Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn, għax hu jgħid fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu iż-żmien tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Gloria u tifħir. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità, tmux iddoq it-trombi quddiemek,
kif jagħmlu dawk ta' wiġbieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunx bħal dawk ta' wiġbieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wifqa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġew, agħlaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta ssumu tqarsu x'wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġbieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Din il-mixja li qegħdin nibdew illum, il-mixja tar-Randan, hija mixja ta' konverżjoni. Xi tfisser konverżjoni? Il-kelma konverżjoni tfisser tmur lura. Ħafna drabi aħna ngħidu konverżjoni tfisser ninbidel. Il-veru kelma konverżjoni tfisser tmur lura. Tmur lura lejn dak li jint verament. Matul is-sena, matul il-ħajja tagħna, aħna nakkumulaw affarijiet li mhumiex skont il-qalb ta' Alla. U x'intejt tikkonverti nifmu li jridu mmorru lura l-oriġinal billi nneħħu dak kollu li hu żejjed, dak kollu li ma jħallix ngħixu b'mod liberu bħala wlied Alla kif tassew aħna. Dan ir-randan imbagħad mill-istess kelma randan ifisser rebbija. Għax jekk jien nikkonverti, jekk jien immur lura għal dak li jien, bħalma fir-rebbija l-eliqi, il-pjanti jerġgħu jibdew jieħdu l-ħajja wara x-xitwa, hekk ukoll jista' jiġri fil-ħajja tiegħi jekk jien niltaqa' verament ma' Kristu il-xoxt. Allura l-iskop tar-randan hu li inaddafna, ineħħilna iż-żejjed biex imbagħad inkunu nistgħu ngħixu b'mod aktar liberu l-esperjenza tal-għid, tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien li l-aktar ħaġa essenzjali għalina l-insara. Issa x'jista' jgħinna u x'jista' ifixkilna. Kull wieħed waħda minna qed jgħix f'postijiet differenti, f'familji differenti. Dawn il-postijiet jistgħu jkunu għalina kemm ta' ostaklu biex niltaqgħu mal-Alla u jista' dawk l-istess esperjenzi ikunu għalina ta' opportunità. Nista' jien inkun ngħix f'ambjent u fih noqgħod ingerger u nikber fil-mibeda lejn l-oħrajn u nxerret il-mibeda u nista' f'dak l-istess ambjent ikun hemm kemm ikun hemm mibeda nista' jien nagħmel il-ġid u nxerret l-imħabba. Kollox jiddependi mill-valuri tiegħi fejn irrid nagħti ħajti, fejn irrid nagħti rasi jgħid il-Malti. U milli qrajna mill-Vanġelu tal-lum, Ġesu u l-Knisja jissuġġerulna 3 mezzi per eċċellenza għal dan ir-randan li huma t-talb, is-sawm u l-karità. X'inhuma dawn l-affarijiet? It-talb.
it-talb kif tgħid Santa Teresa d'Avila u relazzjoni bejn il-ħbieb. Issa biex tnejn jiltaqgħu hemm bżonn ta' żewġ persuni. Biex jien nintaqa' m'Alla hemm bżonn l-ewwel qabel kollox inkun konxju tiegħi nnifsi tal-verità tiegħi, tal-affarijiet li jien għaddej minnhom u konxju wkoll tal-preżenza t'Alla li qudiemi. Issa l-modi biex nintaqgħu miegħu huma ħafna. Għandna smieħ tal-kelma t'Alla. Jekk Alla jrid l-eżerċizzi tar-randal li jibdew kemm fil-parroċċi tagħna, kemm fuq l-internet, kif ukoll fis-santwarju. Kull nhar ta' Erba' wara l-Qudiesa bħallum. Għandek il-laqa ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Għandek il-laqa ma' Ġesu f'Minu Batut. Għandek il-laqa ma' Alla fin-natura toħroġ tgħid ħanimxi ftit, ħanitlasa fuq l-għolja ta' Ammar u noqgħod nimmedita il-passjoni ta' Ġesu jew il-Via Matris qegħdin f'Ċentru Marjan. Dawn huma mezzi ta' talb li permezz tagħhom nista' jien niltaqa' m'Alla. U nista' niltaqa' miegħu wkoll b'mod aktar personali, bħalmu pereżempju il-qrar, qrara tajba għal dan żmien randan, mhux qrara tas-soltu, mhux qrara fejn immur u nirrepeti dak li rrepetejt mindu kelli 8 snin. Dak hu t-talb. Imbagħad mezz ieħor per eċċellenza għal dan iż-żmien u s-sawm. Is-sawm li jfakkarni mhux nagħmel l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi, li nirrifletti ftit. Mhux bil-ħofs biex jgħidx il-bniedem jgħidilna Ġesu il-ħadd li ġej, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Is-sawm jista' jieħu diversi forom. Is-sawm jista' jieħu l-forma li noqgħod ftit lura milli nikkummenta, li nħares ftit fil-mera milli nħares lejn l-oħrajn, li nieħu ħsieb saħħti ftit aktar minn qabel. Dan kollu huma modi kif is-sawm jista' jqarribni lejn Alla. Imbagħad hemm ukoll il-karità. Il-karità l-imħabba. Din l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. U l-imħabba lejn l-oħrajn li mhix filantropija, jiġifieri mhix imħabba li naqbad indaħħal idi fil-but u miżejjed nagħti xi ħaġa, imma li nagħmel sforz anke forsi frott is-sawm tiegħi u ngħid dak li kont sa nagħmel fuq se nagħtih il xi ħadd fil-bżonn. U aktar mal-kwalità tkun personali u naf fejn tmur, ikun aktar aħjar. Aħjar nagħti 50 euro il xi ħadd li naf li verament hu fil-bżonn, ikun hawn xi missjonarju u tgħid ħaħsiba, milli naqbad u nitfaħħa x'imkien mingħajr ma naf mi ħajħu ħsieb dawk il-flus li nkun tajt. Però l-karità tista' tieħu anke diversi forom. Xi ħadd li jħobb jiknes quddiem id-dar tiegħu jitfgħu quddiem il-ġar. Flok jitfgħalu l-ħmieġ jgħid ħaniknes quddiem il-ġar tiegħi. Xi ħadd li forsi binkejja jipparkja fejn xi ħadd ieħor jiddejjaq. U ngħaddu żmien niġġieldu ma nkellmux il-ġirien fuq ċuċata. Il-karità fl-affarijiet żgħar. Għalhekk jew nitolbu l-mulej minn hawn ftit ieħor ser nagħmlu ġest. Wara din il-priedka ser nqumu nbirku l-irmiet u se ngħidu kelma. Indem u emmen fil-bxara tajba. Il-bxara tajba hi Ġesu, il-aħbar. Qabel kien hawn min jgħid trab kont u trab terġa' ssir. Importanti wkoll li niftakru dik il-ħaġa li l-ħajja tagħna hawnhekk mhix eterna. Di dak kollu li għandna ser jispiċċa u dik tagħtina wkoll perspettiva aħjar għal ħajja tagħna. Minn hekk jew noqogħdu ftit fiskiet issa u nitolbu l-mulej jurina f'dan ir-randan x'ridna nagħmlu. Ir-randan se jgħaddi. Nimbidlu jew le jiddependi minna. Aħna nistgħu marru post, nistgħu jistednuna għal-ikla u noqogħdu f'kantuniera ħdejn il-bieb nitkellmu ma' persuna waħda jew noqogħdu f'kantuniera nilagħbu bil-mobile
ikun hemm festa għaddejja, ikun hemm ikel għaddej u ma nipparteċipax f'dik il-festa, ma nieħu xejn. U l-istess jista' jiġri minn dan ir-randan. Il-Knisja qed toffrijulna, nista' jien noqgħod f'kantuniera waħdi, nilgħab bil-mobile, ma nagħmel xejn jiġifieri, u dak iż-żmien, dak iċ-ċans jgħaddi minn ma' ġenbi u laqqas biss ismiegħi. Ejjew nitolbu l-mulejlum jagħtina l-grazzja biex dan ir-randan li qegħdin nibdew illum jolqotna fil-laħam il-ħaj u jbiddilna u nsiru aktar bnedmin veri u aktar insara veri biex imbagħad lejt niċċelebrawh ferħ flimkien. Fiskiet nitolbu fuq dan. Inummu bil-wifqa biex issa nagħmlu tberrik u tqiegħed tal-irmiet. Ħuti eżies, bl-umiltà kollha nitolbu l-Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqegħdu fuq rasna b'xhieda tandima. Nitolbu. U Alla, int ma tridx il-mewt tal-midneb, iżda li jindem minn dnubietu. Fit-tieba tiegħek isma' it-talb tagħna u birek dan l-irmiet li sejrin inqegħdu fuq rasna. Aħna li nafu li aħna trab u lejn it-trab nerġgħu immorru. Għamil nitolbuk li nitħarġu sewwa fil-ħarsien ta' dan ir-randan imqaddes. Ħalli naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u jsaħħilna nsiru bnedmin ġodda skont ix-xbija ta' Kristu ibnek li qam mill-imwiet u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Issa nibqgħu bil-wifqa bħadd qarbin fi żmien il-pandemija, is-saċerdoti ser niġu u npoġġulkom l-irmiet. Niftakru li għandna nindmu u nemmnu fil-bxara it-tajba. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħaddilek. Għalija kont tibni u jien missierek. Bil-ħalza ta' ġenbi
hartar ta' demmi. Poplu tiegħi, ejbni tixħad jinqastek jiena. Għadnik jien ġejt nisħalla, dur lejja mill-ġdid, lek sobina. Saba kollha daw li triqu nejtek, il-mami l-blad ġiri il-profejtlek, il-ħalġejt sejtni, għalix ma lajrin sejtni. Poplu tiegħi, ejbni biex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħalla, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Numu bil-wifqa u t-talbit tagħna il-missierna tas-sena. Tolbuk missier ħanina għall-Papa, għall-Knisja, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, għall-katekisti, għal dawk ser li jkunu involutu fl-eżerċizzi matul dan ir-Randan. Nitolbu. Resqulek missier ħanin lil kull wieħed u waħda minna biex dan iż-żmien qaddis tar-Randan nieħdu din l-opportunità li int qiegħed tagħtina. Nitolbu. Resqulek missier ħanin il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju. Ejn lil dawk bo speċjali meta jfittxu l-qrar li sibu min jilqaħħom u post diċenti. Nitolbu. Wissa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Hennalina mulhej, hennalina, hennalina mulhej, hennalina. Lejk mulhej l-lulub na ismana, għalix fiki tamajna finniket. Hennalina mulhej, hennalina. Sovenir id-nubiet tal-imorti, idolbuk trotti l-mafra tal-sara. Hennalina mulhej, hennalina. Itolbu di bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Solennità kbira mulej, serin nofrulek is-sagrifiċċju tal-bidu tar-Randan. Nitolbuk li b'emil tandiema u mħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna. Ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix fi Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom.
nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfgħanna luħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajr, għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Defni Karwana Galizja, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikoll li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom islim, natikom islim tijaj, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Senatikum manedam el-ġid li tħobbu l-Alla u lil-xulxin min dan jarfukom lil-kolinikom tijaj jek tħobbu l-Ahwa Fabejtkom waslet issija missir qadis biex inti seba li liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll ilek biex dawk li tajtni jiexu il-kol miegħek jissir qadis ħarisom fismek dawk li tajtni nitlob għalihom kif intbatlili Tekini batilom, għaxin ħabbejtom, kif ħabbejtini. U għal daw kolla li jemlu fiha, kif inti fija, u jina ma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċaqla.
Nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament li rċevejna ikun tajnuna lina biex is-sawm tagħna ikun jogħġbok u jiswinna għal fejqan ta' ruħna. Bi Kristu sidna. Ikkim fakrukom fl-għajnuniet li joffri dan is-santwarju għal din mixja tar-Randan, jekk l-ewwel qabel kollox il-post, dan is-santwarju opportunità fejn niġu ftit fil-kwiet nitolbu. Din is-sena aktar minn snin oħra minħabba nuqqas ta' turisti. Kemm hawn fis-santwarju fil-kappella kif ukoll fuq is-suntier u fuq l-għolja ta' Ammar. Il-qrar li jkun hawn kuljum il-ġurnata kollha wkoll fis-santwarju, infakrukom ukoll fis-smieħ tal-kelma tal-Alla u fl-ispjega li jkunu bħallum nhar ta' Erba' kemm wara l-qudiesa ta' 8:30 kif ukoll wara l-qudiesa ta' 6:30 ta' filgħaxija. Minħabba t-talb nhar ta' Erba' wkoll is-santwarju ser jibqa' miftuħ sa' 7:30 ta' filgħaxija għat-talb fis-skiet. Is-salmi nhar ta' Erba' u nhar ta' Sibt u l-riflessjoni tal-Via Sagra nhar ta' Ġimgħa fis-sitta qabel qudiesa 6:30 kif ukoll il-Via Matris nhar ta' Sibt fis-sitta wkoll. Infakrukom ukoll fuq ir-Rużarju li jingħad ukoll fil-pjazza fis-7:30 u fid-9 ta' filgħaxija. Għandna wkoll il-qalb tal-karità biex min ikun irid jagħmel xi sawm u jagħti xi karità tistgħu toffru l-offerta tagħkom anki fil-qalb fuq l-artal tal-ġenb. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Piru, il-firxet id-dija, id-ixet imħabetek, Tana Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Bejba Carmela, għawlek sebħajt, sabiex tiġi zurnek, jisrejk li nara.